L-estensjoni tal-COVID Weight Supplement se tkun qed tgħin mhux biss l-operaturi tal-ospitalità f'Għawdex imma wkoll se tkun qed tfisser li ma jkunx hemm żieda fil-qatt fil-Gżira ta' Tletolijiet. Dan kien is-sentiment simili tal-Kamra tal-Kummerċ Awċija u l-Assoċjazzjoni Awċija t-Turiżmu wara nhar it-tlieta li għadda tħabbar li l-COVID Weight Supplement ġie estis sal-aħħar ta' din is-sena għal dawk l-aktar mirquta fil-waqt li l-erba' li għadda il-Gvern ħabbar setta miżuri biex titrażżan l-imxija u magħhom żied jgħid li l-għajnuna fil-ħlas tal-pagi se tingħata b'mod sħiħ lin-negozji milquta mill-miżuri l-ġodda. Il-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Awċija, Daniel Borġ, fisser kif il-Gvern qed jibqa' jinvesti fin-negozji li baqgħu reżiljenti. Bħala Kamra nilqgħu l-inizjattiva tal-Full Wage Supplement li ħajjingħata lil dawk li qed jingħalqu u anki t-tkoplija tal-Wage Supplement. Dan huwa neċessarju huwa miżura li wara li qed ikompli biex isostni n-negozji, ħafna minnhom bħalissa qegħdin f'survival mode u dan naħseb huwa l-investiment li jrid jagħmel il-Gvern. Il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu Joe Muscat qal li s-settur turistiku Awċi qed jara l-COVID Weight Supplement bħala miżura li tiswa mit-tludeb biex jiġu salvagwardjati l-impjiegi. Miżura li s-settur turistiku b'mod speċjali f'Għawdex ħares lejha b'mod pożittiv għal jiżgur li ser tgħin ħafna sabiex l-istabbilimenti tagħna ikomplu bl-operat tagħhom u jkomplu wkoll iżommu l-workforce tagħhom il-ħaddiema tagħhom u hekk ma jkollniex qatt f'din l-industrija. Intant mill-aspett mediku l-Assoċjazzjoni tat-Tobba il-MAM laqgħet il-miżuri mħabbra mill-Gvern biex irażnu t-tixrid tal-infezzjonijiet tal-coronavirus. Il-MAM appellat lill-pubbliku, speċjalment lill-anzjani u lill-vulnerabbli biex jibqgħu id-dar u kemm jista' jkun ma jkollhom kuntatt ma' ħadd. Ma' dan l-istazzjon is-Segretarju Ġenerali tal-MAM, Dr. Martin Balzan, saħaq li żieda fl-infurzar u l-miżuri huma tajbin għas-saħħa pubblika u nnota b'sodisfazzjon ukoll il-pjan ta' tilqim li miexi b'mod tajjeb u regolari. Saħaq li n-nies jeħtieġ jibqgħu josservaw il-miżuri tal-awtoritajiet tas-saħħa. Il-miżuri jidhru tajbin imma inti trid tagħmel reality check, jiġifieri fil-Mart inti dejjem hekk nagħmlu, tieħu l-miżuri, tosserva jekk jidhru li qed jaħdmu tkompli, jekk jidhru li mhux qed jaħdmu trid iżżid.